Ġew imnedija 6 kumitati tematiċi ġodda marbuta ma' tieni strateġija Smart Specialization. Dawn is-sitt kumitati huma mqasma fl-oqsma tas-saħħa, l-użu sostenibbli tar-riżorsi għal mitigazzjoni u l-adattament tat-tibdil fil-klima, il-manifattura intelligenti, it-teknoloġija marittima, l-avjazzjoni u l-ajruspazju u t-teknoloġiji diġitali futuri. Lan ta' dawn il-kumitati huwa li permezz tagħhom din l-istrateġija tista' tkun implementata fl-oqsma konċernati permezz ta' sinerġija bejn il-Gvern, l-Akkademja, il-Kummerċ u s-soċjetà ċivili. Filwaqt li l-kumitati se jirrapportaw lill-Ministeru u l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, dawn se joffru l-appoġġ tekniku lil kull kumitat tematiku biex jipprovdi l-għodda possibbli ta' għajnuna. Minn barra dan il-kumitati se jsaħħu l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija Smart Specialization bħala kunċett politiku. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Policino Orlando, spjega li permezz ta' rakkomandazzjonijiet li l-kumitati se jgħaddu direttament lill-Ministeri dawn se jkunu jistgħu jiġu diskussi fl-ogħla livelli politiċi u bekk il-viżjoni ta' governanza tkompli tissaħħaħ billi fil-prattika jkun hemm ukoll l-involviment dirett tar-riċerka. Dawn is-sitt temi li għandna nifokaw fuqhom, niċċeċ li għandna nifokaw fuqhom fis-settur tal-R&I, tar-riċerka u l-innovazzjoni, jintgħażlu dejjem niċċeċ li diġà hemm saħħa partikolari f'pajjiżna biex aħna nibnu fuq il-pedament li diġà qiegħed hemmhekk. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kisa Suparditanti sostna li permezz ta' din l-istrateġija il-viżjoni għal Malta ta' għada hija ċara. L-irwol tagħhom se jkun prattikament li jagħtu dawk il-pariri lill-Gvern biex aħna nkunu nistgħu inkabru dawn is-setturi, dawn is-sitt niċeċ tant importanti fil-qasam ekonomiku ta' pajjiżna.